Il-minuta tibda issa. Ryan Polabela, konduttur u mużiċist. Għax tagħmel dak li tagħmel. Għax ma kelli choice. Jiena twilet familja mużikali, allura dejjem kelli ċertu dik imħabba lej il-mużika. Imma huma missier qatt ma mbuttawni lej dik il-karriera, dejjem ħalluni nażel. Fl-aħħar mill-aħħar għażlet il-mużika. Għandek mument speċjali jew partikolari tibqa' tiftakar? L-ewwel darba li tlajt nid-deriġi, trial by fire, literalment. Bażikament missieri kienet jipproduċija u kellu ħafna fuq moħħu u dak il-ħin production week qalli raj ma nistax nikkonċentra waqt ir-rehearsal kienet l-ewwel darba. U għalli itla d-derġi għanti u għatma ninsija dik l-esperienza. Nara xie l-fej ruħ warajja u għat li jina nħabbat l-ewel nota. U fuq xie taħdem bħalissa? Bħalissa għat naħdem fuq Rock Wired, għat nikteb għaddej, vera jien, minni xet norqot, u għandu bżon ħafna kafe.